Fid-diskors tal-Baġit 2012, il-Gvern minflok ħabbar deċiżjoni dwar l-estensjoni tal-lif tal-maternità tefa' responsabilità fuq l-imsieħba soċjali biex ikunu huma li jiddeċidu sal-aħħar ta' din is-sena. U dan minkejja li l-Gvern huwa konxju li bejn l-imsieħba soċjali m'hemmx qbil fuq l-estensjoni tal-maternity leave. Meta tlieta filgħaxija ltaqa' l-Kumitat tal-Affarijiet tal-Familja, iċ-Chairman tal-MCESD Sonny Portelli ħabbar li l-istess kunsill ser jiddiskuti għall-ewwel darba dan is-suġġett wara l-Baġit fit-2 ta' Diċembru. Il-Gvern diġà bad kif jagħmel is-soltu communication lili biex b'mod urġenti jimpoġġiha fuq l-aġenda tal-MCSD għad-diskussjoni u din ħadkun diskussa bħal nhar il-ġimgħa. Portelli żvela wkoll jumejn biss qabel id-diskors tal-Baġit, il-Ministru Tonio Fenek sema personalment l-opinjoni tal-imsieħba soċjali dwar il-maternity leave. Il-ġimgħa the Friday qabel il-Monday li ġie hawnhekk. Dikinhar meeting li l-Kunsill bħala prassi ma jżommx minuti tiegħu għaliex ovvja l-Ministru ikun żvela affarijiet illi jkunu ħajtħabbru fil-fismu u b'mod informali kien hemm kommenti qosra ta' xi jaħsbu l-imsieħba soċjali fuq l-introduzzjoni ta' dawn il-ġimagħtejn. Dan ifisser li minkejja li l-Gvern kien konxju li fl-MCESD m'hemmx qbil dwar il-maternity leave, fil-Baġit Tonio Fenek xorta ħabbar li qed jistenna li sal-aħħar ta' din is-sena tittieħed deċiżjoni fl-MCESD. Għalhekk l-imsieħba soċjali qed jintalbu li f'temp ta' anqas minn 30 jum li jinkludu l-festi tal-miliet jaslu għal deċiżjoni fuq din il-miżura li dwarha ma jaqblux bejniethom u li l-Gvern kien ilu żmien twil jopponi. F'Ottubru li għadda l-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali iffinalizza rapport dwar miżuri favur il-familja. Il-kelliema laburista l-familja Justin Caruana staqsiet għal lif tal-maternità ma semmix f'dan ir-rapport. Preżenti wkoll l-laqgħa tal-Kumitat tal-Affarijiet tal-Familja kien hemm il-kelliem ewlenija laburista s-saħħa Mary Louise Colero Preka.